Marokkin ta' 29 sena tilef ħajtu wara l-iskuna li kien qiegħed fuqha inqalbet fiż-żona taż-Żonqor fuq il-Għajn. Flimkien mal-Marokkin kien hemm 3 persuni oħra li 2 minnhom irnexxielhom jgħumu sax-xatt iżda raġel ieħor li x'aktarx huwa missier il-vittmi għadu mitluf. Mal-ewwel sejħa l-għajnuna skattat operazzjoni kbira ta' tfittxija u salvataġġ mill-forzi tal-ordni u l-isptar Mater Dei. Immedjatament fuq il-post marret id-dgħajsa tas-salvataġġ tal-Armata Melita 1 flimkien ma' helikopter fiż-żona tal-inċident. Il-protezzjoni ċivili li kienu fost l-ewwel fuq il-post niżlu mal-blat u tellaw lil ġuvni ta' 29 sena li minkejja diversi tentattivi biex jisalvaw ħajtu ġie ċertifikat mejjed fl-isptar Mater Dei. Għal ħin twil fiż-Żonqor kien hemm ukoll tim mediku bit-tobba u infermiera mill-emerġenza ta' Mater Dei. Ma sbieħ is-sibt tfittxijiet komplew fuq il-baħar mill-għaddasa tal-Forzi Armati fejn deru jozzu mad-dgħajsa u f'diversi żoni oħra tal-port. Madankollu l-għaddasa ma setgħux jersqu lejn id-dgħajsa minħabba l-ammont kbir ta' ħbula u xlif li kien hemm maqda taħt wiċċ il-baħar. Min informazzjoni li ksibna minn fuq il-post jidher li żewġ irġiel ta' 34 sena li rnexxilhom jitilgħu l-art marru jħabbtu għall-għajnuna fuq il-bibien ta' xi residenzi li jinsabu max-xatt. Aktar tard irriżulta li dawn l-irġiel sofrew ġrieħi ħfief. Min informazzjoni li kiseb One News jidher li b'kollox kien hemm 4 dgħajjes li ħarġu jistagħdu iżda l xi raġuni waħda mid-dgħajjes inqetet għaliha u nkaljat ma' sikka li kien hemm ftit aktar il-barra. Dwar dan il-każ inħattret inkjesta maġisterjali immexxija mill-Maġistrat Dr. Charmaine Gallia bl-investigazzjonijiet qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.